Il-Federazzjoni Maltija tal-Organizzazzjonijiet għal Persuni b'Diżabilità, l-MFOPD, esprimiet il-ħsibijiet tagħha dwar il-pożizzjoni attwali tal-Union tal-Għalliema, l-MUT, fir-rigward tal-edukazzjoni għall-istudenti b'diżabilità. Il-kritika ta' din il-Federazzjoni fil-konfront tal-MUT qed issir wara li l-istess Union ordna direttivi li waslu biex tfal li għandhom diżabilità u jeħtieġu l-assistenza ta' LSC se jitilfu mill-edukazzjoni tagħhom u jkollhom jibqgħu id-dar. F'dan ir-rigward fi stqarrija mibgħuta lill-midja, l-MFOPD li hija l-vuċi għal persuni b'diżabilità f'Malta u Għawdex esprimit preokkupazzjoni u diżappunt serju għad deċiżjoni tal-MUT li jidher li qed ikunu diskriminatorji fil-konfront ta' studenti b'diżabilità. Il-Federazzjoni qalet li ma sax tifhem kif l-MUT direttament jew indirettament qed tippromovi messaġġi li l-istudenti b'diżabilità mhumiex ugwali mal-kollegi tagħhom mingħajr diżabilità. Pożizzjoni li fi kliem l-MFOPD tmur kontra l-prinċipji ta' inklużjoni, ugwaljanza u dinjità umana li l-edukazzjoni għandha tinvolvi. Il-Federazzjoni qalet li huwa inaċċettabbli li l-ġenituri ta' tfal b'diżabilità jkollhom jirrikorru għal qorti biex jiksbu dak li l-ħaddiema edukattivi tal-pajjiż għandhom jagħtu b'mod awtomatiku opportunitajiet edukattivi ugwali għall-istudenti kollha, irrispettivament mill-kundizzjoni tagħhom. B'reazzjoni għad-direttivi mresqa mill-MUT, il-Kummissjoni għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità, is-CRPD, it-tnejn resqet mandat quddiem il-qorti fejn talbet li jitwaffqu d-direttivi għax jiċaħdu d-drittijiet tal-istudenti li jattendu l-klassijiet tas-CCP milli jirċievu l-edukazzjoni tagħhom fi żmien l-eżamijiet. Min-naħa tagħha, il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat, Giulia Farrugia, ukoll spjegat li din is-sitwazzjoni mhijiex aċċettabbli anke għax tmur kontra l-liġijiet Maltin u l-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda.